Is-sitwazzjoni tal-mediċini out of stock hija milli qatt ħsibna. Fl-iktar żmien kruċjali meta d-domanda l-mediċini tiżdied minħabba li l-mard fix-xitwa jisplodi l fuq, pajjiżna se jkun qed jara nuqqas kbir ta' mediċini tul ix-xitwa kollha. Dan kien konfermat mill-kap eżekuttiv tas-CPSU fih dan id-Dipartiment tas-Saħħa, Karl Farrugia, meta ġie mistoqsi mit-Times of Malta rigward is-sitwazzjoni ta' mediċini out of stock. Karl Farrugia diskriva din is-sitwazzjoni bħala waħda ta' sfida kbira e kif qal li pajjiżna se jibqa' jara dan in-nuqqas għal madwar 6 xhur oħra, bis-sitwazzjoni mhix mistennija li tmur lura n-normal qabel Ġunju. Huwa kompla jgħid li l-pazjenti li jeħtieġu diversi mediċini se jkollhom jistennew il-ġimgħat biex jieħdu mediċini alternattivi għal dawk li jinsabu out of stock mill-ispiżeriji. Liema problema qed twassal għal kju ma jispiċċa qatt fl-isptar Mater Dei, għalkemm ħafna persuni xorta waħda qed joħorġu idhom f'idhom hekk kif uħud mill-mediċini jinsabu out of stock hemmhekk ukoll. Bil-problema hi tant kbira li Farrugia qal li mhux possibbli li jikkalkulaw kemm hawn mediċini out of stock hekk kif il-lista ta' kuljum qed tkompli tiżdied. Filwaqt li fl-aħħar ġimgħat ħafna nnutaw nuqqas kbir ta' antibiotics, issa qed ikun innotat li l-mediċini li jittrattaw kundizzjonijiet ta' saħħa mentali kważi spiċċaw ukoll. Iżda minkejja li Farrugia fil-kommenti tiegħu ipprova jnaqqas il-gravità tas-sitwazzjoni, jidher li l-Gvern m'għandux idea kif se jkun qed jindirizza din is-sitwazzjoni. Dan hekk kif l-uniku pjan bħalissa hu li jiġu ordnati l-mediċini li hawn domanda kbira lihom minn kumpaniji differenti, anke jekk din mi qed wassal l-imkien. Farrugia jgħid li jekk is-sitwazzjoni tiggrava iktar minn hekk qatt m'għandhomx pjan konkret ta' x'se jkun qed jagħmel il-Gvern. Il-Ministeru għas-Saħħa suppost ta' kull ġimgħa jippubblika l-lista ta' mediċini out of stock iżda l-aħħar aġġornamenti dwar dan imorru lura għal xarejn. Min-naħa tiegħu, il-Partit Nazzjonalista kien talab li ssir laqgħa imma s'issa qatt ma kien hemm l-ebda risposta mill-Gvern. Bil-Gvern Laburista bħalli kieku qed jipprova jaħbi l-verità dwar din il-problema li qed tolqot eluf ta' Maltin u Għawċin. Dan hu l-istess Gvern li kien wiegħed li l-mediċini se jkunu qed jitwasslu sa wara l-bib tan-nies, iżda llum lanqas biss qed jaslu sal-ispiżeriji.